Church Trails, a journey that will inspire you. Witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. L-għodwa t-tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missir u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Uti u narfu ħtijietna biex nitħejju tajjeb ħalli niċċelebraw din il-quddisa. Daw ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla li tista' kollox nitolbuk li l-ħeġġa qaddisa tagħna t-takkis teħlisna minn dnubietna ħalli naslu b'roħsafja l-fessi tal-għid li ġejjin. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Iżrael kien iħobb il-Ġuseppi aktar minn ħutu kollha, għax kien twelidlu fi xjuħitu u għamillu libsa twila bil-kmiem. U ħutu ntebħu li missierhom kien iħobbu aktar minn ħutu kollha u saru joboduh u ma kellhomx ħila jkellmuh bis-sliem. U ħutu marru jiraw l-imrieħel ta' missierhom f'Sikem. U Iżrael qal lil Ġuseppi, ara, ħutek qegħdin jiraw f'Sikem, ejja ħanibatek ħdejhom. U rħiela Ġuseppi qal wara ħutu u sabhom f'Dotan. U huma rawh mill-bogħod u sakemm wasal ħdejhom ftehmu li joqtluh. U bdew jgħidu lil xulxin, araħ ġej il-ħalliem, issa ejjew ħanoqtluh u nixħtuh ġo xi bir. U mbagħad ngħidu li xi bima salvaġġa kilitu u naraw x'jiswielu l-ħolm tiegħu. U Ruben sama u ħelsu minn idejhom u qalilhom, ma nneħħulux ħajtu, u żied jgħidilhom Ruben, laxxerdux demm, ixħtuh f'dan il-bir li hawn fid-deżert u la tmiddux idejkom fuqu. Dan għamlu biex jeħilsu minn idejhom u jroddu lil missieru. U ġara li malli Ġuseppi wasal ħdejn ħutu, neżżawh mill-libsa li kellu fuqu, il-libsa twila bil-kmiem, u qabduh u xeħtuh fil-bir. Il-bir kien battal mingħajr ilma. Imbagħad għadu bil-qiegħda jiklu l-ħobs. Kif refgħu għajnejhom raw karwana ta' Iżmaelin ġejja minn Gilad, bl-iġmla tagħhom, mobbija bid-dragant, il-balzmu u l-lawdnu, sejrin iħottuhom l-Eġittu. U Ġuda qal lil ħutu, x'se ndaħlu jekk noqtlu l-ħuna u naħbu demmu. Ejjew inbijawh lill-Iżmaelin u ma mmiddux idejna fuqu, għax ħuna u laħamna hu, u ħutu semgħu minnu. U għaddew xi negozjanti Midjanin u ġibdu lil Ġuseppi u tellawh mill-bir u bijew lil Ġuseppi lill-Iżmaelin b'20 biċċa tal-fidda u l-Ġuseppi ħaduh l-Eġittu. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Niftakru mulej fl-eġubijiet tiegħek. Niftakru mulej fl-eġubijiet tiegħek. Il-mulej bagħat il-ġuħ fuq l-art, erdilhom il-qamħ minn wiċċ ir-raba tagħhom.
Kien bat qabilhom raġel, il-Giuseppi, mibjuħ tal-Sir, flimkien niftakru mulej fl-ġubijiet tiegħek. Rabtulu riġleħ bil-ktajjen, dawrulu l-ħadit ma' onqu, sakemm seħ dak li kien ħabbar u l-kelma tal-mulej rebbieħ ħarġitu flimkien niftakru mulej fl-ġubijiet tiegħek. Is-sultan bat iħollu dak li jaħkem il-popli ħelsu, għamlu sit fuq id-dar tiegħu, ħallilu fidejh ġidu kollu flimkien niftakru mulej fl-ġubijiet tiegħek. Ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lill-qażisin il-kbar u lix-xjuħ tal-poplu isimgħu parabola oħra. Kien hemm wieħed sit ta' għalqa u ħawilha bidwieli. Tellala ħajt tas-sejjieħ madwarha, ħaffer masar fiha u bniela torri u qabbilha lil xi bdiewa u siefer far toħra. Meta wasal żmien il-frott bagħat il-qaddejja tiegħu għand dawk il-bdiewa biex jiġbrulu l-frott li kien imissu. Iżda l-bdiewa qabdu lill-qaddejja u lil wieħed sawtuh, lill-ieħor qatluh u lill-ieħor ħaġġruh. Reġa' bagħtilhom qaddejja oħra aktar minn qabel u għamlulhom l-istess. Fl-aħħar bagħtilhom il-libnu min ibni jistħu qal, iżda kif raw il-libnu, il-bdiewa jgħidu bejniethom ara l-werriet ejjew noqtluh biex il-wirt tiegħu nieħdu aħna. Qabduh, xeħtuh il-barra mill-għalqa u qatluh. Issa sitt l-għalqa x'jagħmlilhom il-dawk il-bdiewa meta jiġi. Qalulu jeqridhom bl-ħnina taħżina li huma u l-għalqa jqabbilha li bdiewa oħra li jroddulu l-frott fi żmienu. Qalilhom Ġesu qatt ma qrajtu fl-Iskrittura li l-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka, bis-saħħa tal-mulej seħdan ħaġa tal-aġeb f'għajnejna. Għalhekk ngħidilkom li s-Sant Natalla tittieħed minn għandkom u tingħata lil ġens li jagħmel frott minnha. Meta semgħu il-paraboli tiegħu l-qażisin l-kbar u l-Fariżej fehmu li hu kien qiegħed jgħid għalihom. U ma rridu kieku jaqbduh taħt idejhom imma beżgħu min-nies għax kulħadd kien iżommu bi profeta. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ridu kieku jaqbduh taħt idejhom imma beżgħu min-nies. Din hija r-reazzjoni ta' dawn il-qażisin l-kbar u l-Fariżej li meta semgħu il-Ġesu jgħid il-parabola fehmu li kien qed jgħid għalihom u fehmu malajr il għaliex fil-fatt fl-Iskrittura li huma kienu jafu tajjeb fil-profeta Eżajja hemm l-istess tixbieħa. Ġifieri mal-għalqa ta' dwieli. Eżajja jgħid il-maħbub tiegħi kellu għalqa ta' dwieli, għażaqa, naddafa miżrar, ħawel fiha dwieli mill-aħjar, bena torri f'nofsa u kol ħaffer masar fiha. Ara ix-xebħ mal-klim ta' Ġesu f'din il-parabola llum. Imma Eżajja meta semma din il-tiġbieħa kien qal, kien tkellem fuq il-frott li m'għamlux. Stenna jgħid li tagħmel għeneb tajjeb, iżda kull ma għamlet kien għeneb qares. Mentri hawn Ġesu ma jitkellimx fuq il-frott
imma jitkellem fuq dawk responsabbli bħalma kienu il-kittieba u l-Fariżej. U qed jgħid jiġifieri meta kienu responsabbli ta' dan il-poplu imma minflok għenuh biex jagħmel il-frott fixkluh, anzi daru kontra il-profeti. Aw Ġesu jitkellem b'tiġbieħa fuq l-istorja tas-salvazzjoni li Alla bagħat diversi profeti u daru kontrihom, imbagħad jagħmel anki hawnhekk previżjoni tiegħu fuq innifsu. Qed jgħid bagħat il-libnu u daru kontrihom qatluh. U aħna nafu kemm fil-fatt dan li qal Ġesu hawnhekk seħħ. X'inhu l-messaġġ għalina? Aħna meta narfu anki dan li qed jgħid Ġesu, l-ewwel ħaġa li tolqotna f'din il-parabola hija kif Alla jieħu ħsieb b'kura lill-poplu tiegħu u jagħtih dak li huwa meħtieġ bħalma smajna hawnhekk din il-parabola. Imma mbagħad jistenna l-frott u jistenna frott tajjeb. Dak huwa l-ewwel messaġġ l-importanti għalina anke fil-ħajja tagħna. Alla jagħtina l-għajnuna, jagħtina l-grazzja, jistenna li nagħmlu frott tajjeb. Imma wkoll jistenna li aħna nisimgħu lilu l-kelma tiegħu u nisimgħu lil dawk li jibgħatuhu biex iwasslulna l-kelma tiegħu. U noqogħdu attenti wkoll mill-preġudizzji tagħna bħalma kellhom il-kittieba u l-Fariżej, mill-mibeda, rajna anke fl-ewwel qari llum il-mibeda u lejra li kellhom ħu Ġuseppi għalih, ila li dawn iwassluna għal ħażen. Araw hekk meta jitkellem fuq dawn li kienu responsabbli tal-għalqa jgħid daru kontra dawk li ġew biex jiġbru l-frott u jgħid il-wieħed sawtuh, il-ieħor qatluh, il-ieħor ħaġruh u fl-aħħar lill-liben qatluh. Jiġifieri li kellhom f'moħħhom u f'qalbhom din il-mibeda u fl-istess waqt li mhux lesti jilqgħu il-kelma ta' Alla waslithom għall-iktar ħażen possibbli, għall-qtil. Għalhekk nitolbu l-Mulej illum din il-grazzja li aħna b'ħajjitna nfittxu li nkunu grati lejn il-ġietli tagħna, nagħmlu il-frott dejjem qalbna miftuħ għalih biex ħajjitna timxi tassew kif iritu u biex ikollna l-istess sentimenti li jritu u qatt ma nażlu dak li hu ħażin, dak li wassalna tassew għall-ar ħażen fil-ħajja tagħna. Resqut tal-bit tagħna lil Alla nagħmlu dan fiduċja kbira li jagħtina dak li huwa taġid għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek, jina biex tkompli x-xandar l-Evanġelu tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej ħalli l-ħajja tagħna tagħmel frott tajjeb kif tixtieqha int nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Jina mulej biex ikonna dejjem qalbna miftuħa għall-kelma tiegħek u dawk li waslulna il-kelma tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal paċi fid-dinja f'dan iż-żmien ta' konflitti, ta' konfużjoni f'tant pajjiżi. Nitolbu għal dawk li huma vittmi tal-vjolenza, tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà hemm ħajja umana sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, dawk li mietu b'disgrazzja, kif ukoll dawk li f'dan l-aħħar ġranet speċjalment għaddew għal-ħajja ta' dejjem mulej ilahom fih danek
waqt il-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal qed nagħmlek illum żomna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Xerret fuqna u Alla ħnina tiegħek biex tħejjina sewwa ċ-ċelebrazzjoni ta' dawn il-misteri qaddisa ħalli nieħdu sehem fihom bil-qima kollha bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien iroddulek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna int trażżam fina drawwiet ħżiena, terfana ruħna lejn is-sema, tqawwi fina drawwiet tajba u troddilna ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Bi faħru l-kobor tiegħek l-anġli, jemuk id-dominazzjonijiet jitredu qudiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk is-smawiet mas-serafin u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom inqa' nitolbuk it-tiffer tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull dosija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sienata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam. Tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ek ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Salvana int o salvatur tad-dinja bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha
Wittaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Leon, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddejtiek minn ma jisħoqni u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqaddsa u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħen jiddawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Irċevejna mulej ir-ran tas-salvazzjoni ta' dejjem, amen nitolbuk li aħna nħabirku tajjeb għaliha biex niksbu lena ta' dejjem.
bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Jiena mort għal-tlet waqat u għażilt lilhom per se għal-fatt li huwa naħseb wieħed mill-aktar momenti fil-passjoni fejn isna naraw vulnerabilità imma li hija viċin tagħna. Il-qatni f'dal-istazzjon huwa kemm kbira l-imħabba tal-om, kemm l-om dejjem lesta li tagħmel sagrifiċċji għall-ulieda. Kienet xi ħaġa aktar kważi astratta. Ma tantx tista' taqbad suġġett bħal dak il-limbu u tagħmlu daqshekk figurattiv. Kemm jien qed inkun dak il-bniedem li meta xi ħadd jaqa' qudiemi qed ngħinu, jew qed inkun dik il-folla li nħares u nibqa' għaddej. Fl-isem tal-Missin, tal-Eben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma talb tagħna ħlesenna u qafmana, glorja l-Missin li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik jisma talb tagħna dak li twilet minnek rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna dubitna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. L-ewwel misteru minn tadbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u għereq l-għaraq tad-demm. Missirna li inti fis-smaw titqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sama jgħda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik jisma talb tagħna dak li twilet minnek rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna dubitna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek.
It-tieni misteru minn tadbatija, meta Sidni Ġesu Kristu kien marbut mal-kalonna u flagellat. Missirna li inti fis-smawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikkulli trid kif is-sema jgda fl-ard. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina l-inti jomna, għalik jisma talb tagħna dak li twilet minnek rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna dobitna, ħarisna min-nar tal-infern. Ħulġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. It-tielet misteru minn tadbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien inkoronat bix-xewk. Missirna li inti fis-smawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli trid kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina l-inti jomna, għalik jisma talb tagħna dak li twilet minnek rid ikun bniedem bħalna.
U Ġesu tiegħi jaffrinna dubitna, ħarisna minn nar tal-infern. U l-ġenna l-irweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru minn tadbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu kemm hu bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li inti fis-smewiti ta' desismeti ġisaltnatek ikun li tritint kif is-sema jgda fl-art. Obsna ta' kuljum atina l-lum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u l-addaħħalnix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mawtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mawtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mawtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mawtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mawtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mawtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mawtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mawtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mawtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mawtana. Amen. Gloria l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jismat tal-tana dak li twilet minnek li tikun bnidem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna dubitna ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Il-ħames misteru minn tadbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu kemm mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missirna li inti fis-smewiti ta' desismeti ġisaltnatek ikkun li tritint kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum atina l-lum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u l-addaħħalnix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mawtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mawtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mawtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mawtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mawtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mawtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mawtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mawtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mawtana. Amen.
Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej, miegħek ma kent fost nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jisma tal-btana dak li twilet minnek rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna dubitna, ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-irbeħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajjaħ l-ewwa u tamatana. Slima lik lilek ingħajtu, għaliex aħna t-torufnati u li tefa. Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek u tal-ħnina. Urina wara dan it-torufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. Oħanina, Opija, Oħelwa, Verġni Marija. Skont il-ferma tal-Papa, missirna li inti bismewi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikku li tritint kif is-samek da fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum aħfirna dnubietna bħalma naħfru minn ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek ma kent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieq tal-purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddifuq. Jistruma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qattal btana. Kristu l-qattal tagħna. Missier Eterna Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om il-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull fuħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erb. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tal-Aqda. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Henna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilla għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk illi aħna ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu l-għena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra it-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema.
itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lill-xitan u l-spirit ħżiena l-oħra illi jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija sabet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Atina l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missina, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. għaddisin tal-ġurnata, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom tal-Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-Anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.